Aħna m'għandniex aġenda u rridu nibqgħu il-bot mill-kontroversja politika. Jinteressana biss li nikkjarifikaw l-idejat żbaljati li qed jingħataw dwar l-impjant li proponejna għal Malta. B'dawn il-kliem id-direttur tan-negozju ta' Sargas, Martin Roden, jibda stqarrija ta' 10 punti li titfa' aktar dawl fuq it-teknoloġija proposta mill-kumpanija Norveġiża. Jinsisti li l-impjant ta' Sargas mhuwiex prototip, anzi teknoloġija provata b'suċċess f'diversi pajjiżi bħall-Iżvezja, Ġermanja u l-Ġappun. Mhux minnu li l-operat tal-impjant ta' Sargas jiddependi fuq il-faham, anzi din hija teknoloġija li tista' titħaddem bil-gass jekk pajjiżna jagħżel li jimxi f'din id-direzzjoni. Martin Roden jiżvela kif frar ta' din is-sena il-Korporazzjoni Enemalta għamlet studju ma' Sargas li konkluda li fl-2016 il-prezz tal-elettriku f'Malta ġenerat mill-impjant tagħha ikun in-nofs ta' dak li huwa llum. Dan l-impjant mhux se jkun fuq il-baħar kif qed tingħata l-impressjoni, imma jkun mibni b'mod permanenti fuq l-art, 200 metru l-isfel mill-power station ta' Dellimara. Il-kumpanija Sargas tajt li l-Interconnectors għalija tipprovdi opportunità biex l-impjant tagħha tibda tesporta enerġija nadifa minn Malta, proġett li jkabbar it-dħul għal pajjiżna. L-istqarrija qed tajt li Sargas qed titlob lill-Gvern Malti biex jagħmel studju dwar il-vijabilità tal-proġett li qed tipproponi biex ikunu konfermati l-vantaġġi li qed isemmi l-kumpanija Norveġiża. Wara dan l-istudju, Sargas tkun lesta li tipparteċipa f'sejħa l-offerti trasparenti u mħadma skont il-proċeduri tal-Unjoni Ewropea. Joseph Muscat saħaq li t-taxxi għandu jiddeċidihom biss il-gvern tal-pajjiż. Din hija l-bażi tas-sovranità, prinċipju li m'għandu qatt jiġi mnaqqar. Il-kap tal-oppożizzjoni saħaq li jekk jixxellef il-prinċipju tat-tassazzjoni, ħafna setturi ekonomiċi f'pajjiżna jintefgħu fi kriżi u inċertezza. Il-linja l-ħamra il-kbira li jinnemmen li pajjiżna m'għandu qatt jirfes li minna hija dik tal-ormonizzazzjoni tat-taxxi. Fi kliem ieħor, it-taxxi għandu jiddeċidihom il-gvern tal-pajjiż. U m'għandu jkun hemm ħadd minn imkien li jiġi jgħidilna li t-taxxa tridu tnaqsuha jew din it-taxxa tridu ddiżiduha. Hija l-bażi tas-sovranità. Hija l-bażi tal-prinċipju bażiku tad-demokrazija. Joseph Muscat sostna li jekk din il-linja ma tinqabiss, l-oppożizzjoni se tkun qed tagħti lit tal-biberija lill-gvern. L-erq tal-problemi ekonomiċi fiż-żona euro ġejjin kollha minn nuqqas għal saħaq Joseph Muscat. Qal matul l-aħħar snin id-dejn ma kienx sostenibbli u għalhekk issa wasal iż-żmien sabiex inrodduh lura. Joseph Muscat saħaq li dan mhuwiex żmien tal-populiżmu politiku u għalhekk kulħadd għandu jiġbed ħabel wieħed. L-ewwel interess huwa dak ta' pajjiżna, m'hemmx dubju. L-interess nazzjonali li ma jfissirx sempliċement li toqgħod ixxejjer il-bandiera ta' pajjiżek. Interess nazzjonali jfisser li tipproteġi l-postijiet tax-xogħol, tipproteġi l-ġid li joħloq il-pajjiż, tipproteġi l-industri u l-oqsma bħal dawk tas-servizzi finanzjarji, bħal dawk tal-online gaming, imma anke dawk tal-manifattura, dawk ta' servizzi relatati, illi qegħdin f'pajjiżna minħabba ċertu strutturi, illi pajjiżna bena mill-indipendenza l-hawn. Temm jgħid li d-deċiżjonijiet il-kbar fih l-Unjoni Ewropea għandhom jittieħdu mill-pajjiżi membri kollha u mhux biss minn il-pajjiż ta' ġewwa biss. Wara l-indirizz tal-mexxej Laburista, l-Ewroparlamentari l-Professur Edward Cicluna ġie intervistat mill-ġurnalist Carl Stanjo Navarro fejn tkellem dwar l-isfidi li qed jiffaċċja l-munita euro. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, fl-ewwel 10 xhur ta' din is-sena pajjiżna esporta numru ta' ajruplani u parts tal-ajruplani li laħqu l-valur ta' 90 miljun euro. Dan fl-istess ħin li pajjiżna esporta wkoll bi 880 miljun euro f'żejt. Fatt bħal dan iżda jitlob spjegazzjoni sħiħa għaliex pajjiżna m'huwiex magħruf bħala pajjiż li esporta dawn il-prodotti. Fil-fatt jekk miċ-ċifri tal-esportazzjoni jitħallew barra 970 miljun euro relatati mal-ajruplani, parts tal-ajruplani jew żejt jirriżulta li l-esportazzjoni fl-ewwel 10 xhur tas-sena minflok bi 17% fil-verità żdiedet biss b'1%. Iż-żewġ kooperattivi tas-sajt ingħaqdu fi front wieħed biex isemmaw leħinhom dwar il-problemi li mhux jingħataw widhem mill-gvern.
Wara l-problemi fil-qbit tat-ton, issa tiffaċċjaw teddida fil-qbit tal-pixxi spat. Matul l-aħħar sentejn, is-sajjieda Maltin raw tnaqqis fil-qlieħ tagħhom għaliex il-kwota tat-ton niżlet għal 160 tunellata. Il-Partit Laburista waqt li nsab solidari mas-sajjieda ħeġġeġ lill-Gvern sabiex jisma' l-ilmenti tagħhom. Iż-żewġ kooperattivi tas-sajd qed jisħqu li dwar din il-problema il-Gvern mhux jagħti każ l-ilmenti tagħhom u li saħansitra mhux jinnegozja tajjeb mal-Unjoni Ewropea. Jacks & Friends, kumpanija li toffri bosta servizzi fil-komunità, qed tagħmel xogħol ta' rinnovazzjoni f'dar sagra familja f'Ħażabbar. Ix-xogħol jinkludi tibjiet tal-kmamar, amara u purtieri ġodda, kif ukoll sodod ġodda tfal residenti. Din id-dar li fiha jgħixu 11-il tifel u tifla hija mmexxija mis-Sorijiet ta' San Giuseppe. Ix-xogħol ta' rinnovazzjoni mistenni jkun lest il-ġimgħa d-dieħla.